Il-ġurnalisti mhux se jitħallew aktar jirrapportaw l-ewwel parti tal-laqgħat tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali, l-MCSD. Iżda hemm verżjonijiet differenti dwar ir-raġuni wara dan bejn dak li ddikjara ċ-chairman tal-MCSD u dak li qed isossnu l-imsieħba soċjali. Għall-aħħar laqgħa tal-MCSD il-ġurnalisti attendew passoltu biex jirrapportaw l-ewwel parti, iżda ftit minuta qabel il-laqgħa, iċ-chairman John Bencini indirizza lill-medja u nfurmhom milli mhux se jitħallew jidħlu jirrapportaw l-ewwel parti tal-laqgħa, il-parti li fiha jitkellem il-Ministru dwar is-suġġett tal-laqgħa. Meta jiena dħalt hemmhekk, sibt illi kien hemm ħafna kontijiet mhux imħallsin. Mhux soltu tnejn, transintu hundreds, jekk mhux thousands, tajjeb? Naturalment kien kbira li l-ewwel ma nagħmel il-budget inġibu kif suppost. Id-deċiżjoni hija tas-social partners tal-Administrative Committee. Iċ-chairman jagħti l-verżjoni tiegħu tal-fatti. Minħabba il-fatt illi kien hemm media li rrapportat xi ħaġa li ġrat fl-ewwel parti illi is-social partners assolutament qalu kien hemm rapportaġġ sab editorial f'gazzetta, rapportaġġ mhux minnu għal kollox, tajjeb. Wara d-dikjarazzjonijiet taċ-chairman tal-MCSD, Net News tkellem ma' diversi rappreżentanti tal-misieħba soċjali li spjegaw li raġuni vera wara l-pożizzjoni tagħhom kienet li huma kienu qed joġġezzjonaw li l-medja tkun preżenti għal parti biss fejn jitkellem il-Ministru, għaliex dan kien qed iwassal biex ir-reazzjoni tagħhom bħala msieħba soċjali ma kienx qed tiġi rrapportata minħabba li l-ġurnalisti kienu jinħarġu l-barra mill-laqgħa wara li l-Ministru itemm id-diskors tiegħu. Il-pożizzjoni tal-imsieħba soċjali hi li huma jkunu lesti joħorġu dokument konġunt jekk ikun hemm qbil wara laqgħa tal-MCSD jew jitkellmu mal-medja fit tmiem il-laqgħa biex bekk fil-medja jkun hemm spjega korretta u kompleta ta' dak li jkun seħħ fil-laqgħa tal-MCSD u mhux il-verżjoni tal-Gvern biss.